Eżiz, telespettaturi, jena Derin Marmara nistedinkom għal dan l-ewwel programm ta' din l-iskeda fuq Smash Television. Fil-fatt din is-sena ninsab kuntent magħkom illi rġajt inqat magħkom għaliex l-aħħar skeda kif tafu kien ħabtet fi żmien il-pandemija u kellna neqfu ħesrem nibqgħu inxandru dan il-programm. Però smajna lilkom, smajna l-feedback illi tajtuna u l-kummenti u fil-fatt skont ix-xewqa tagħkom ukoll dan il-programm se jkun jagħti jitwal għal sija, fil-fatt dan il-programm se jmejnih 30 minuta plus għaliex l-iskop huwa li nixtiequ li nħallu dik 30 minuta diskussjoni mal-mistieden partikolari li jiena jkolli, però x'aqna wkoll li l-plus tkunu intom it-telespettaturi illi aħna napprezzaw ħafna s-support li intom ittuna għaliex mingħajrkom m'aħna xejn. Propju dak huwa l-iskop illi nxandru dan il-programm, programm ta' politika, illi kif dejjem ngħidulkom il-politika għandha tinteressa lil kull wieħed u waħda minnha minħabba l-fatt illi trid u ma tridx tħobba jew ma tħobbix tappartieni lej partit jew ieħor jew xejn, il-politika huwa suġġett kurrenti illi dejjem jaffetwa l-ħajja tagħna ta' kuljum. U propju dana il-programm flimkien mat-tim tiegħi ser inkunu għadin nwaslulkom suġġetti illi tkunu għadin tiddiskutu intom ukoll ġewwa djarkom, ġewwa x-xogħol tagħkom, ġimgħa wara ġimgħa, sabiex aħna nieħdu s-sugu u l-ġist ta' dak illi fil-fatt ikun jagħti isir. Fil-fatt hawnhekk f'dan il-programm anke mal-mistennin tiegħi ma jkollix iċ-ċans illi nqogħdu nduru mal-lewża ma' fil-verità morru mill-ewwel dritt tal-punt u nsaqsi mistoqsijiet sketti jekk kont qed nagħmel fil-programmi preċedenti u aksar nkun qed nagħmel ukoll f'din l-iskeda. Irrid qabel xejn irringrazzja lil Smash Communications lid-dirigenti kollha illi reġgħu f'dawli dan il-programm u din id-darba rrid ngħid li hija avventura iktar ambizzjuża minħabba l-fatt illi hija tixxanda live propju għal dak illi għattilkom għax nixtiequ li nirċievu telefonati minn għandkom u nistidinkom biex tipparteċipaw f'dan il-programm. Għal daqstant se nkun qiegħed nagħmel introduzzjoni ta' ftit temi illi nistgħu niddiskutu għal dan l-ewwel programm. U fil-fatt aħna għandna diġà programmi li huma pjanati, jiġifieri żgur li se nkunu qegħdin niddiskutu il-pandemija tal-COVID u l-effetti tagħha, ħana naraw daqsxejn ukoll il-gvern xi qed jagħmel sabiex kemm jista' jkun jimmaniġja din is-sitwazzjoni xejn feliċi fuq il-pajjiż tagħna. Ovvjament ukoll il-ftuħ tal-iskejjel li f'dawn il-jiem qegħdin jinfetħu l-iskejjel u nawguraw hawnhekk il-istudenti kollha u lill-għalliema illi ser ikunu qed jerġgħu jingħaqdu għal sena skolastika oħra, però għaddejja bħalissa wkoll kontroversja sħiħa jekk għandhomx jiftħu, jekk għandhomx jibqgħu id-dar, jisegwux online l-istudenti, u allura dak ħajkun programm ukoll naf ukoll li hija interessanti wkoll is-suġġett dejjem jinqabad tal-immigrazzjoni regolari. U dawn huma kollha programmi li aħna diġà qegħdin naħsbu li flimkien mal-mistiedna tiegħi nkunu qegħdin niddiskutu f'dan il-programm. Qed nisħaq illi din id-darba il-programm se nkunu jien u l-mistieden biss imma nerġa' nistiedinkom biex tipparteċipaw u tkunu tistgħu iċċemplu nafżakom jiena meta l-linji nkunu qegħdin niftħuhom, però minn irid jieħu nota ħajkun jista' jċempel fuq 216-668-888. Propju kif għattilkom illum nixtieq illi naqbad tliet temi partikolari. Nistax nibda dan il-programm billi ma nżammux dak illi ġara nhar is-Sibt propju l-elezzjoni fih dan il-Partit Laburista. Dik illi kellha tkun l-elezzjoni bejn Dr. Adrian Delija u Dr. Bernard Grech illi rridu ngħidu li jekk imorru lura bi tliet snin nafu li d-Dr. Adrian Delija kien tela kienet saret l-ewwel elezzjoni storika f'Malta fejn kienu nataw iċ-ċans it-tesserati fil-partit biex jaħtru huma il-kap tagħhom. U propju niftakru li l-Adrian Delija kien għamel lilu nnifsu bħala il-kandidat il-ġdid, il-kandidat li m'għandux jaqsam xejn mal-establishment, m'għandux jaqsam xejn mal-Partit Nazzjonalista tradizzjonali, anke fi dawk tal-fatt tat-telfiet elettorali illi kien ġarrab. U dak iż-żmien kien inixxielu Dr. Adrian Delija li jirbaħ dik l-elezzjoni, però rridu ngħidu li mill-mument li tela sab quddiemu barax ta' kritika li rridu ngħidu li ġejja minn esponenti ewlenin fil-Partit Nazzjonalista stess, u daw l-istess persuni baqgħu prattikament jattakkaw il-tmexxija ta' Dr. Adrian Delija
u eventualment bżmien wara żmien kienu għadin isejħu għal tipi differenti tal-azzjonijiet interni fih dan il-Partit Nazzjonalista u waħda wara l-oħra wasluħ sabiex tittieħed id-deċiżjoni sabiex nhar is-Sibt illi għadda kien hemm din l-elezzjoni tal-Kap. Irridu ngħidu wkoll li saret din il-kampanja bej iż-żewġ kontestanti, ġifieri bej Adrian D'Elia u Dr. Bernard Grech illi fil-fema tiegħi naħseb kienet iktar waħda intiża b'mod personali, b'mod individwali, ġifieri nafu li żewġ kandidati kienu din ħabtu l-bibien u jduru l-tesserati, però naħseb li jista' jkun sforz tal-COVID, jista' jkun sforz ukoll li kien hemm ftit żmien pratikament, imma ma naħsibx li kienet daqstant intiża propju fejn jidħlu anki issues b'mod nazzjonali fejn fil-verità tinħass is-sugu tal-politika. Però nirridu ngħidu li fuq naħa waħda kien hemm l-Adrian D'Elia għażil daw il-ġist jiena tal-kampanja li saret illi naħseb ifoka iktar fuq it-tliet snin ta' ħidma li jagħmel, saħaq ukoll illi rranġa il-mod finanzjarju tal-Partit Nazzjonalista u spjega wkoll illi ma baqax ibiħ il-każini tal-Partit Nazzjonalista li kienu qegħdin jinbjaw propju minħabba l-fatt is-sitwazzjoni finanzjarja mwera illi kellu il-Partit Nazzjonalista. Min-naħa l-oħra mbagħad kellna lil Bernard Grech illi kien qal illi huwa qabellu nnifsu fil-fatt bħala l-underdog f'din il-kontestazzjoni wieħed laqda wkoll fil-partit. Però rridu ngħidu wkoll li din laqda prattikament ma tantx irriflettiet issa illi tela propju għaliex ftit tassijat wara illi huwa kien elett il-kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista faqgħu numru ta' riżeni, faqgħu numru kbir ta' tesserati anke fuq Facebook fuq il-medji soċjali li bidew jgħidu li m'għadhomx jappartjenu iktar lill-Partit Nazzjonalista. Kien hemm min anke fuq Facebook wara ritratti ta' tesseri li se jribat lura jew tesseri oħrajn li qattawhom pratikament. Ukoll spikkaw il-riżeni ta' persuni prominenti fosthom kunsilliera, kien hemm persuna wkoll fl-eżekuttiv u kien hemm ukoll nies li jaħdmu propju mal-Partit Nazzjonalista li daw irriżenjaw għaliex ħassew illi dak il-li ġara propju nhar is-Sibt kien attakk fuq il-persuna ta' Dr. Adrian D'Elia. U qalu wkoll li dan huwa l-partit li m'għadhomx jarfu huma. Fil-fatt dawn huma ftit mill-kummenti li rajt jiena ovvjament nassumi li rajtuhom ukoll għaliex illum fuq Facebook u aċċessibbli għal kulħadd u tistgħu taraw dawn it-tip ta' rimarki li kien hemm. Bernard Grech prattikament ukoll enfasizza li għandu jkun hemm ħafna laqda, però spikkat fil-fatt hawnhekk qegħdin naraw il-post li saru fil-fatt qed naraw hawnhekk ta' Sinjura Luis Tedesco milli hija wkoll kunsilliera u taħdem ukoll fix-xandir tal-Partit Nazzjonalista. Kien hemm iktar kummenti fil-fatt nistgħu ukoll nurwilkom, però rrid insemmi wkoll li spikkat ukoll il-klipp ta' Dr. Bernard Grech fejn qal illi minħabba l-korruzzjoni, l-allegati korruzzjoni li hawn fil-pajjiż huwa jistħi jgħid li huwa Malti u fil-fatt jgħidilhom li huwa ġej mill-Greċja minħabba l-fatt illi kun jomu Grek u pratikament qajmet volur fil-pajjiż għaliex naħseb fejn tidħol Malta kulħadd ħass illi dan kien kumment illi ma kellux isir għalkemm ukoll irridu ngħidu li Dr. Grech spjega illi qala fil-kuntest illi minħabba l-fatt tas-sitwazzjoni politika illi qiegħda llum. Din hija l-ewwel tema li nixtieqkom ukoll li niddiskutu flimkien propju ftit ta' sigħat ilu sa tgħid li sigħat ilu għadha kemm tħabbret ukoll ir-riżenja ta' Dr. Joseph Muscat. Joseph Muscat, l-ex Prim Ministru li dana propju għamel 12 sena karriera beda bħala kap tal-oppożizzjoni, bħala mexxej tal-Partit Laburista, u rridu ngħidu li trasforma l-partit propju f'wieħed ta' moviment, u allura il-partit kompla jikber,
u hawnhekk l-istess irid niddiskuti magħkom mela għaliex kien hemm forsi min jgħid li huwa tajjeb li jagħmel moviment għaliex il-voti li ġab il-maġġoranza ta' voti li kiseb il-Partit Laburista f'dawn l-aħħar snin 10 elezzjonijiet kollha rebħiet kienu kollha massiċċi, però mbagħad issibu wkoll anki Laburisti li jitkellmu li forsi l-prinċipji li kienu jħadnu forsi ċaqalqu xi ftit minħabba l-fatt li laqa' fi ħdanu n-nies li m'għandhomx l-istess ideal u allura l-prinċipji ċaqalqu xi ftit ukoll. Però wieħed irid jgħid li Joseph Muscat irnexxielu jikseb elezzjoni rebħa wara l-oħra u fil-verità rnexxielu wkoll kif qed qabel jitrasforma lil Partit Nazzjonalista bħala l-partit rebbieħ li fil-fatt l-Oppożizzjoni naħseb irridu nagħtu mertu wkoll il-Dr. Joseph Muscat li l-Partit Nazzjonalista jinsaf fil-pożizzjoni li jinsaf fiha propju illa li x'tant kien popolari dan Dr. Joseph Muscat illi iktar ġabar maġġoranza leħ u milli ovvjament il-Partit Nazzjonalista fil-fatt rajna tibdiliet anki fil-mexxejja tal-Partit Nazzjonalista kemm dam Joseph Muscat bħala mexxej fil-kariga ta' mexxej ta' Partit Laburista. Però mbagħad irridu ngħidu wkoll li dan l-aħħar ukoll żviluppaw ċertu stejjer ta' nies li kienu fil-karigi jaħdmu miegħu u semmiet ukoll kien hemm il-każ tal-Igrant u kien hemm affarijiet li forsi iċajpru xi ftit dan is-suċċess li għadni kemm insemmi. Inħalli f'idejkom biex niddiskutu u nħalli lilkom li tgħaddu l-kummenti tagħkom fuq dan ukoll. Illum propju rrid nwassal ukoll tema oħra ta' dak li qed jiġri propju fil-gżira fejn qed issir proponiment biex tiġi relokata petrol station ġewwa l-ġnien tal-gżira u ħan niddiskuti fil-fatt miegħi illum se jkolli l-sindku tal-gżira Konrad Borx Manxell li huwa wkoll kandidat Laburista fuq id-9 u l-10 distrett ħalli jkompli jgħidilna propju għaliex din jogġezzjonaw minn dan il-relokazzjoni tal-petrol station ħatkun żviluppata petrol station li bħalissa diġà hemm waħda proponiment li tiġi relokata fil-fatt qed naraw hemmhekk il-filmat biex nurikom fejn qiegħda eżatt u propju anki qed ġiet imnedija petizzjoni fejn kulħadd huwa mistieden li jipparteċipa fiha ovvjament jiktemnu f'din il-kawża illi qiegħed jagħmel il-Kunsill Lokali tal-Gżira u proprju ħankunu qed nidħlu iktar fid-dettall mas-Sindku tal-Gżira. Ħanagħmlu waqfa żgħira ta' 2 minuti għal reklami, niġu lura niddiskutu ftit mas-Sindku u niftħu mill-ewwel il-linji tat-telefon ħalli tkun tista' kif qed tilkom tipparteċipaw miegħi. Ibqgħu magħna. Il-Malta Enterprise bħalissa qed tamministra l-iskema ta' refużjoni fuq il-kera. Daw kollha li jibbenefikaw mill-COVID Weight Supplement irċivew email mingħand il-Malta Enterprise biex japplikaw ukoll għall-iskema tal-kera. Ser ikollok bżonn kopja tal-kuntratt tar-renta u irċevuta tal-aħħar ħlas. Permezz ta' din l-iskema, l-applikanti jistgħu jieħdu refużjoni ta' 2500 euro. L-ammont jista' jitla sa' 7500 euro għal min għandu aktar outlets u ħaddiema. L-applikazzjonijiet ser jibqgħu jintlaqgħu sal-ġimgħa 9 ta' Ottubru. Flimkien, ngħinu l-ekonomija tirpilja. Taraw s-selezzjoni kollha ta' sodod innovativi, irrikorru x-showroom ta' Royalty Benning & More, jew ċemplu fuq 21449254.
Events by Widlab joffrulkom amara maħduma lokalment, saqijiet, sufanijiet u linef. Joffru wkoll packages sabiex timla l-appartament tiegħek b'prezzijiet li jintlaħaq mill-buta kulħadd. Murru żuruhom fix-showroom ta' Malta ġewwa High Street Hamrun jew ix-showroom ta' Għawdex ġewwa Triq it-Tabib Anton Tabone ir-Rabat. Nilqakom lura wara dak is-slot żgħir ta' riklami kif qed ilkom għandi miegħi lil Konrad Borch Manchester Sindku tal-Gżira u kandidat fuq it-9 u l-10 district. Insellimlek Konrad, grazzi tal-ilqajt l-istudio. Insellimlek Darin u nsellem il-minnet segwi. Jiena fl-introduzzjoni qed li ħanitkellmu ftit fuq ir-relokazzjoni tal-pompa tal-petrol għandna diġà orejna fil-fatt stampa ċara ta' jitxid li ħajsir, però għandi mistoqsija qabel li x'laħħa li kont ġejt fl-iskeda li għaddiet, għax inti kolkok naqra polemiċi qisu ġewwa l-lokal tiegħek. Konna tkellimna suġġett ieħor jaħraq ambjentali għal darba oħra ġewwa Manuel Island. Tgħidilna ftit xi żviluppi ġara minn dakinhar sawek? Eħe, fimni Manuel Island dak li kena niftehmu. Ftemniħ magħhom, jiġifieri qbilna u għamilna dak il-Guardianship Agreement u ħloqna din il-fondazzjoni biex il-Guardianship Agreement ikun ftehim ma' din il-fondazzjoni. Jiġifieri kellna niftehmu ftemniħ. L-xtajta miftuħa s-sajf għal volja bil-pandemija. Gawdew in-nies għax mort nara nsertajt ħafna nies hemmhekk, jiġifieri għalmenu daw in-nies tal-gżira ma kellhomx. Jafx fuq xi xed nitkellmu da pratikament ħajkun se jkun hemm proġett li kien se jagħmel restrizzjoni milli n-nies jużaw bħala art pubblika. Mhux vera. Eħe, oriġinarjament. Eħe, però il-kwistjoni tagħna kienet għax kienet magħluqa fil-verità ma kellhomx dritt. Li jalbu il-post ġifieri minn 16-il sena magħluqa. Li qed kienet jikser il-kuntratt din ħadd ma manduna biha. Ma nistax nifhem kif jien 16-il sena. U kienet l-ewwel ħaġa li sibt fil-kuntratt tagħhom allura qed issa ċ-ċans u laqgħet f'hawnhekk jien u li kont ingawdihom ta' kont tifel irid lin-nies jerġgħu jibdew igawduha. Però xi ħaġa bħal dien niftakrek kemm kont voċiferu fuq għadi xi ħaġa li rid prattikament no go għal nista' gżira u inti kont ħriġ fiha, però llum tidher illi għalkemm inti kellek dak l-istand inti sibt ukoll mod kif tersaq lejda u n-nies il-għaliex kif ngħidu fuq il-mejda prattikament kultant b'diskussjoni ta' sal iktar. Fil-fatt ħafna nies kienu jgħidu li inti taf ma tiġġieletu. La naf, għaset inkun naf, minnu ma n-nies, jina għandi din dillixu, u rrit li tiġi indirizzata. U fil-fat, bil-persistenza u l-perseveranza wasanna. Tajjeb, issa pratikament reġa għandek ixi oħra, għax forsi jdik ma kienx biżejjed, allura l-politika tagħtek xi ħaġa oħra. Pratikament din nitkellmu fuq pompa tal-petrol li diġà qiegħda hemmhekk propju viċin Manuel Island biex niftehmu. Għax qed nitkellmu kważi l-istess serja u hemm propost li ssir relokazzjoni. Għal darba oħra inti qiegħed toġġezzjona il-kunsill lokali qiegħed warajk pratikament fuq qed naħseb li hemm qbilu nagħmlu mhux vera. U allura l-kunsill li qiegħed joġġezzjona għal din ir-relokazzjoni żvilupp se jaħlu li trid. Pratikament qed naraw ukoll fuq l-iscreens ħalli t-telespettaturi tagħna jkunu qed jifhmu x'qed jiġi propost u nħalli f'idejk biex tispjega fid-dettall x'qed jiġi propost għal fejn toġġezzjonaw eċetera. Sewa wis, mela. Primarjament din l-applikazzjoni biex tiġi relokazzjoni kienet saret fl-1999. Ġifieri minn irid tifittxa kienet in-numru tagħha 2099. U din kienet marbuta ma' twessiħ ta' triq. Issa, it-twessiħ ta' triq kien marbut ukoll ma' qiegħed hemmhekk fil-local plans. Daw iridu jagħmlu link road tajjeb bej ix-xatt tal-gżira u regional road. Ġifri għalija kienet tkun ġennata oħra x'da qed taqsam il-lokalità minn nofs qed tgħaddi main road u biżejjed nafu minn Rudarġan xi għaddu l-impatt enormi li tħalli mal-lokalità kollha, ġifieri kulħadd jaf dak il-faċċati suwed tan-nies u nista' nimmaġina x'ikollhom ġewwa msikan dan-nies dak il-karozzi għaddejjin il-ħin kollu, ġifieri daw it-toroq minn ġol bli turħuna tagħna main roads, irridu nsibu mezz li aħna fil-fatt qed nistudjah bħala kunsill biex nelliminaw. Mill dan nies fimni, irridu jgħixu fid-djar tagħhom, ma jistax jaqbdu d-dar tagħhom jpoġġuha f'ximkien ieħor, ġifieri aħna rridu nkunu n-nies li nirranġaw traffic management biex daw in-nies intaffulhom minn dan il-pollution. Ġifieri l-gżira kulħadd jaf kemm kibret issa u kemm qed nolew ukoll, ġifieri il-pollution jibqa' staġnat hemmhekk jiena l-uffiċċju tiegħi l-Kunsill Lokali tagħna hemmhekk qiegħed, ġifieri eżatti fil-crossroads. Bej il-xismon kif tiftaħ it-tieqa
tal-Konsil tħossa dik il-xismu ġifiri, da mux għet nitkelmu fl-arja, da pollution li jeżisti ġifiri, u rridu naraw kif nelliminawh. Issa, u marridu wessa u triq biex jagħmlu main road, li diġa mixxat main road edha four lane, rridu jkomplu dik il-four lane biex niftehmu u jqabduha li jieħdu biċċa mill-stadium biex niftehmu triq San George, taqsam Rudarġan, kif kien ħajoħol u ġifiri crossroad oħra. U taqbad ma Regional Road, Trus Lima Road, biex fejn il-flyovers biex niftehmu. Issa, dik daw kienu ma sarux u umna l-la ma sarux, u naħseb li, mux naħseb, ċert li mux ħajsiru. 2006, bej 2006 ullu, ġraw ħafna affarijiet u mbidel kollox tistatajt fil-gżira mbidlet u ġifiri astentara fit-tar svilup, allora inti tittikkejterja skont xi kunet jiġri madwarek, jiġri ma stax issir dil-li. Issa, din l-applikazzjoni kienet marbuta ma' twessieħ ta' triq. Issa, twessieħ ta' triq mhux ħajsir. Issa tgħidli xi trid eżatt. Ifimni, fejn qiegħda ħażin ukoll. Kulħadd jaf li di qed tieħu biċċa mill-promenad issa. Skont il-liġi, inti il-liġi tal-li t-rigwarda l-forxor, inti irti kollok bej il-bahar u l-ġewa biex niftehmu 5 meters clear. Hemmhekk suppost ikun passaġġ għan-nies. Ġifda qiegħda fil-liġi ġejja mill-liġi Rumana, res non commercium biex inkunu eżatti, li dak dik l-erja ma tistax tiġi kkummerċjalizzata. Ġifieri, da qed ngħidu laqas il-gvern ma jista' jitrasferi l-terzi għax m'għandux il-jett. Il-liġi ma tteħx il-jett, ġifieri vera tgħid li hemm ħafna. Veru, ħafna skont il-liġi huma illegali. Però jekk ikun hemm restorant tal-qaf ti tajnejk, però pompa tal-petrol hemmhekk li kulħadd irid jgħaddi minn ġol pompi ma tagħmilx sens żgur. Ġifieri tara nies għaddejn bil-puxxa, karozzi deħlejn huma jridu jgħaddu x'imbagħad għandek main road, ġifieri taqbeż il-baħar u toma wara l-pompa. Jonkella tiġi fit-triq ġo main road. Ġifieri fejn qiegħda qiegħda ħażin. Però fejn iridu jirrilokawha daw, naħseb ti ħadiġi għar. Ma tiġi għara, għax inti ħatiġi ġoġnin, ġvita ħat jħu parti kbira minn ġoġnin. Palissa l-erja li għandu fejqat attualment hija ta' 287 square meters. Fejn ġibt il-pjanta minn antil-lens biex nkun ċert ma li qed ngħid u għandha l-iskejlu kajilta. Ġifieri sempliċi għandi xi fejn tkun perit u nqabbad pejl biex ikajjeli, sempliċi. U jirriżulta li hemm 287 square meters. Fejn iridu jirrilokawha, għadni ma fimx eżatt l-extent tal-dax, mhix qiegħda ċara, skont il-perit qed jgħid 600 square meters u skont li IA qed jgħid li l-pompa ħad tieħu 930 metru biex inkunu eżatti kwadru minn ġoġnien. Ġifieri anki kifet tistgħu tara fuq l-iscreens tagħkom. Tider il-pompa kemm miżajra dik attwalment u dik tal-lum. Ġifieri hemm il-bajdi għall-proposed. Il-proposed l-erja li se tieħu kemm se tieħu erja. Ġifieri qed nitkellmu aħna li inti se jkollok an extensive petrol station bil-car wash u bl-affarijiet l-oħra kollha, eżatti ma' ġnien. Qed tieħu biċċa minnu, però r-riżultat ta' dik l-encroachment biex niftehmu ħad iġi bibma ġnien. Se jiena ma nistax nimmaġina. In-nies għaw it-tfal jieħdu tfal eżatt ma' bib petrol station. Marriċ u waqfek, però ovvjament ħan niftaħ it-telefon ta' dara waqt ukoll nsemmi niddiskutu magħhom, però qabel xejn nixtieqek. Għax jiena proprju ġibtek illum hawnhekk, għax ovvjament naħan nitkellmu fuq daw it-tliet temi allura nistgħu nidħlu fihom ukoll. Però proprju illum għaliex inti għandek petizzjoni għaddejja li titiġbora kemm jista' jkun malajr, allura iżminet jafas, forsi tgħid naqra t-telespettaturi l-appell tiegħek għal xi qed jiffermaw u kif jistgħu jagħmlu dan. Jiena dejjem indirizzajt issues tan-nies, ġifieri mhux issue personali, issue li ħadd affettwa lin-nies tal-erja għas tal-lokalità tiegħi biss għax aħna missu ma' Taġbiex, missu ma' Limsejda, missu ma' San Ġwan, ġifieri ħafna min-nies minn dal-lokalitajiet kollha jiġu hemm. Issa, ovvjament, illum għandna dal-mekkaniżmu tal-petition biex in-nies jagħtu l-vuċi tagħhom li ma jaqblux ma' dak li kien qed isir. Huwa dritt fundamentali li jsir hekk. U nappella l-daw in-nies li juru l-vuċi tagħhom, forsi dak li jkun jibża jiffirma xejt ikun jaf u ma jkunx jaf ċikku Peppi, nista' ngħid kulħadd li ħatmu ħajkun jaf dik il-petition online min iffirma jew le. Ovvjament hemm dak il-proċess li wieħed jagħmel l-email biex tkun żgura ġifieri mhux xi ħadd jivvota 5 darbiet jew 10 darbiet, ġifieri dak huwa l-kontroll tagħhom, però naħseb huwa tajjeb li kulħadd isemma leħnu. Naħad pjaċir fl-ewwel jumej ġbarna 1500. Għaxek għandu jkun.
Din hija xi ħaġa li ħadd affettwa n-nies direttament. Enti l-erja l-gżira, nitkellem fuq l-gżira, għax l-erja tal-madwar tagħna wkoll l-istess problema, ġifieri, il-popolazzjoni tagħna bejn l-2015 meta bdejt neżel meta tlajt sindku, sal-lum żdiedet tajjeb in-nofs, jiġifieri konna 8,000 illum qegħdin 12,000. Jiġifieri f'daw ċirkostanzi naħseb jiena iktar għandna mhux innaqsu. Jo nieklu, jo nitfaw petrol station ġo ġnien, anzi għanna, kif fil-fatt ħanamlu aħna, daw il-postijiet pubbliċi u daw l-erjas miftuħin ħodor biex niftemu, għandhom ikunu pinna, għandhom ikunu bl-aħjar mod possibli biex jitgawdew min-nies, n-nies jgħidu l-ek fej ħammorru aħna. Jena, għalhekk qed nistenna l-nies situna input kbir. Propju telefonati huma miftuħin, nista' tinkom iċemplu fuq 21-66-888, nistgħu ngħaddu għall-ewwel telefonata. Hello? Hello? Hello, qed nisimgħu? Sakemm naraw li naqdu ma' din it-telefonata, pratikament, kieku kelli nsaqsik mistoqsija dirett anke għan nies imma għaliex dalħa jsir huwa żvilupp kummerċjali, ovvjament kulħadd illum bil-karozzi u forsi ovvjament ħajmlu użu minnha dik. Kemm hemm bżonn li n-nies ta' gżira jkollhom petrol station jekk tarahha minn dak il-lat. Mela, number one li xtaqt inżid mal-kont qed ngħid l-ewwel biex nagħmilha faċli dak li jkun isiba dil-petition. Ħloq domain gżiragardens.com malli tittajp jawh titla' l-petition. Biex dak li jkun il-link tal-Parlament u daqs xejn twil. Telefonatek ma jimportax kelli ma nżommux in-nies fuq il-linja. Hello. Hello. Yes, hello, nilqgħu fil-programm tagħna sinjura. Ġa kellimt miegħek tużomm il-linja ta'. Tista' titkellem ed on air. Edha l-iPhone air. Hello. Qed titkellem miegħi sinjura din jiena. Hello. Nipprofi tal-programm. Nirringrazzjak. It-tieni ngħid il-Bernard, il-minħa jaħdem għal tal-Greċej u ta' Malta. Thank you. Okay. Grazzi sinjura tal-li kont fi programmana fil-fatt fil-introduzzjoni tiegħi semmejt illi dan kien statement li qal Bernard Grekk li naħseb xi mod ser jibqa' jiġru warah u jrid jaħdem fuq u għaliex naħseb ħajbqa' nfakkar b'dan l-istatement. Qabel naqbdu għal dan is-suġġett ukoll miegħek għax qed nimma tkellim xejn miegħek fuq dan fuq li kont qed tgħid biex isibuha malajr erġa' fakkar lit-telespettaturi. Mela ħloqna domain gżiragardens.com tajjeb u inti malli tidħol f'dak id-domain f'dak il-website biex insejħu lajk jirrilokak għal petition biex inti tsibha aktar faċli dak li jkun joqgħod xifittex il-link jikkopja u jpejsja jikteb gżiragardens.com u jieħdok direttament fil-petition biex jsib aktar faċli. Tajjeb, jiena kif għadt ukoll biex introduċejt li lek pratikament inti kandidat mal-Partit Laburista fuq id-disa u l-10 distrett, ġifi inti diġà kont ħriġt u kontestajt l-elezzjoni li għaddiet. Pratikament meta tara dan kollu, pratikament jekk naħa nħarsu għall-ewwel tema fuq il-Partit Nazzjonalista ġara pratikament dal-aħħar 3 snin u issa bkab ġdid. X'inhu huma l-views tiegħek, kif tanalizzat is-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista? Ifhimni, jiena ħan nkun onest, jiena nippreferi jekk ħammur nilgħab logħba nilgħabha ma' tim tajjeb. Ġifieri jiena insertajt f'ħafna fora li jkun hemm esponenti tal-Partit Nazzjonalista. U per eżempju il-Planning Authority, meta kellna li xusta Manuela Island jibqgħu ħarsu lejja jaraw nivoċi jferu jgħidu li kemm inti għala. Jiena lek qiegħed f'dawn l-affarijiet. Number one nieħu gost nagħmel l-affarijiet intejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Ma ngħidli biex bil-paroli biss u jew fuq it-televixin, nagħmelhom bil-fatti. Li xi ta' Manuela Island per eżempju. Illum li għaddew 3 snin minna di nħares lura u ġieli nara fil-mati tiegħi stess, illum nitħadajt kont fija sew vera, taf kif? U nemmen jiena li l-politika hekk għandha tkun. Għandha tkun ġlida ta' idejat. Jiena nistqarba miegħek u ma' telespettaturi li tisegwuna. Il-politika kienet toġobni minn kont tifel. Kont insegwi d-dibattiti, kont noxa narhom. Però l-iktar ħaġa li żammitni lura milli nidħol f'dal-affarijiet kienet dik iċ-ċerta mibeda li kont nara bejn Nazzjonalisti Laburisti li m'għandix assolutament tkun. Għandha tkun ġlida purament ta' idejat u jirbaħ minn għandu l-aħjar idejat. Mhux billi novodu xulxin. Tara ċertu kummenti anki meta il-Prim Ministru kien qiegħed fuq tagħha ma flaħċ ma nirrispondix. Da, inti tittifhem li aħna, il-politiċi, ikonna pressures kbar.
Jena, per eżempju, fuq il-kwistjoni ta' petrol station, nistqarmakom li ġi li l-qasirqad bil-lejl naħseb x'ħan għamel. Għax, ma rridx nippermetti żball li jibqa' żball biss dil-petrol station attwali li hemm 60 sena. Kif spjegajt l-ewwel, ħażin, fuq il-foreshore jiġifieri illegali fil-verità, għandu l-permess però illegali. U dik il-ħaġa, għax xi kultant jgħidu li ma tittikdaqx exposure, ma mhux l-exposure irrid jiena. Assolutament ma rridix, dal-iżball ma rridux jirrepeti ruħu ġoġni. U minnaħal oħrin tiegħek tmexxi dak li jixtuq in-nies iktar minn kollox għax tiegħek tista' tara minnaħal oħra li llum hemm gvern Laburista, inti sindku Laburista u qishekk tista' tikkonfli ġim ma dak li qed jgħid il-gvern. Però inti tmexxi pratikament tajt x'vera. Naħseb kulħadd jaf nillum jiena m'iniex qiegħed nirrappreżenta l-partit, ġifieri dika ovvja qed fuq tikit tal-partit u li kieku ma kienx il-partit ma kontx nitla fil-verità. Però inħoss jiena nħoss l-obbligu lej min ivvotali. Naħseb ivvotaw li n-nies jien mhux biex inkun fil-Partit Laburista ma biex nirrappreżentahom u nieħu l-azzjonijiet li hemm bżonn fil-verità. Ħan nieħdu telefonata oħra. Hello. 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 Ma nafx minn hemm magħna bħalissa jekk is-senjur sinjura. Hello weda live. Hello. Jista' jkun li qatet telefonata. Pratikament kont qed ngħidlek li hawn min jista' jara li peress li inti ġej mill-Partit Laburista. Però xorta tibqa' tgħid il-ġlieda tiegħek tan-nies. Kif issib id-distinzjoni? Ġifieri inti fuq it-tiket tal-Partit Laburista pratikament. Ħa ngħidha x'ina ma tax niddejha nitkellem. Familja tiegħi jiena mhumiex tal-istess fehma tiegħi, ġifieri nista' ngħid li kulħadd. Però jiena dejjem ridt inkun hemm maż-żgħir. Fil-fatt niftakar il-kbir tal-Midi meta affermajna l-ewwel darba li rajtu hemmhekk ġifieri il-chairman tal-Midi Consortium kien saqsieni, għalli għadha li kurzita, għalli għalfejn mort mal-Labour, x'il-familja tiegħek nafu. Qed ngħidlek, qed very simple, qed inti għandek bżonn xi ħadd bħali naqbeż għalik, ħares lejja dak. Qed għalhekk qed mal-Labour x'inha dritt ikun hemm maż-żgħir, naħseb iż-żgħir m'għandu bżonn nies li jkunu jiġġieldu għad-drittijiet tiegħu, jiena ngħidha jiena soċjalist dak huwa twemmin tiegħi u għalhekk dik kienet it-triq tiegħi. Għandna t-telefonata, hello. Hello. Yes. Hello, ħaġa proċess tal-programm. Grazzi. Nitkellem xi ħaġa dwar l-Onorevoli Dr. Joseph Muscat. Yes, aha. Dispjaċur kbir llum meta rajna l-aħbarijiet u ta' riżenja fiha membru parlamentari. Naħseb il-Partit Laburista tilef pilastru sot, pilastru illi għamil ħafna u ħafna ġid tal-pajjiż, speċjalment għall-ugwaljanza, fejn ħankunu ħafna nies li ħad jispjaċihom illi ħajkollu jitlaq il-Partit Laburista. U minn hawnhekk darba oħra nsellimlu, sellem il-Joseph Muscat tal-ġid li għamilna fil-pajjiż u ta' servizz li tal il-Partit Laburista u lill-poplu Malti kollu, poplu Malti u għawċi kollu. Grazzi, Joseph, u dejjem tkun f'qalbna għandi. Grazzi ħafna. Nirringrazzjak, Senjur, nirringrazzjak. Fil-fatt, Joseph Muscat, nistgħu ndawru ftit it-tema, fil-fatt dawn huma tliet temi li se nkunu din niddiskutu f'dawn il-nofsija li ġejjin. Joseph Muscat pratikament fl-introduzzjoni tiegħi qed li jagħmel rivoluzzjoni fil-fatt kieku wieħed jekk niftakru terremot fil-Partit Laburista li pratikament baqa' sbaqa' jseħħ partit imma sar moviment brebħiet waħda wara l-oħra massiċċi fejn qabel laqas konna mdorrin li naraw 36,000 u 40,000 vot dan huwa mertu ta' Joseph Muscat. Mbagħad minnaħa l-oħra kif spjegajt ovvjament kull politiku għandu tajjeb u kollu l-ħażin u wieħed jibda b'xi mod dak it-tajjeb l-oppożizzjoni dejjem tipprova tappan dak il-ġid. Ħa ngħaddi għalik però jidher li għandna telefonata oħra. Hello. Nsalmilkom. Nsalmulek sinjura. Ok. Ġifieri il-Partit Nazzjonalista ma kienx ta' żgħażagħ. L-ITS, l-Uftanza Teknik, farmaceutika, is-settur tal-gaming, is-settur finanzjarju, ma nafx kemm il-kumpanija jiżjed. Allura dak ma kienx ta' żgħażagħ, għadda ngawduhom tista' l-proġetti li għamel Dr. Kenneth Adami, ma ninsewx fil-1997, kif tistabu l-pajjiż Kenneth Adami, baxx telefru qiegħda korpi ta' xogħol biex jistib ix-xogħol, imna l-għin fejn ikadami għalina, xaħdu si jeżisti l-ITS kif samej kek jiena.
L-aqwa proġetti, l-aqwa industrija, doktor Tenekadami, doktor Ponti ġabuwa fi pajjiż. Biex ma nsemmix il-Bortolobiet, il-Tiksis, kemm għamel ġid, tinsiex Bortolobiet, minn bnihom il-ħotel, minn daħħalna Malta ġiet indipendenti, minn għamel it-turizmu, minn għamel il-lukandi, tinsewhomx dawk, intom għandkom żgħażagħ, jien għandi 66 sena. U niftakar kollu, xi 16 sena ta' minn tok, kollox niftakar. Sempla kellna bażbajn, għadda nbew il-passaporti u xorta kien hawn ġiddi. Kieku l-poplu ma kienx ħalla 25 sena fi gvern il-PM. Sempli ġifieri kien wasal iż-żmien li jinbidel. Fil-fatt madlum it-temi li għedin naqdu wa kien propju fil-partenza sta semmejnija għalix kien hemm l-elezzjoni tal-kap, propju kienet nhar is-sibt li għadda, semmejna riżenja ta' Joseph Muscat. Ġiri ma waqqaftekx ħallejtek tesprimi lek innifsek, però ma konniex qegħdin nitkellmu fuq 25 sen ilu. Doktor Bernard Grech m'għandhomx għal fejn jgħidu li Grech. Daqshekk mhux ħajweġġaw il-Doktor Bernard Grech. Grazzi. Ningrazzjak, sinjura, grazzi. Grazzi. Nħu l-kommenti tijak kifet fuq Joseph Muscat? Nishtin weġib daċċaj, sinjura, pero. Alla ħares, ma sar ġdijt, 25 sena. Ġifiri, kull politiku li kun jgħatemme kimexxi l-pajis, ġdijt jgħamil dejjem. Ġifiri, taqblu. Għalet il-sinjura, sar ħafna tajjeb bil-Partit Nazzjonista fil-Gvern, dak il-dapra sar ħażin ukoll. Jina, il-ħażin, il-tajjeb, najdlu tajjeb n-ogost bieħu l-ħażin. Najdlu ħażin. Lew, naħseb ninnota nallaċċa ma li għalet is-sinjura li tajt inti li naħseb il-glorja tal-Partit Nazzjonalista kien nitkellmu bħala storja jista' jkun li kien dak iż-żmien, però naħseb illi minn dak iż-żmien sal-lum fil-verità il-Partit Nazzjonalista għadu ma sabx lil innifsu. Ġifieri qisu fil-fatt hawn min jgħidha wkoll di li qisu kellhom il-ħolma li jidħlu fl-Unjoni Ewropea. Irnexxielhom jagħmluha minn hemm l-hemm isu brain drain ma kienx hemm another goal, another milestone illi nazzjonisti ħadmu għalih. U allura jista' jkun illi jkunu ċriki politiċi daw ta' ngħid jien ġifieri kien fi żmien il-Laburisti wkoll, ġifieri mhux qed ngħidu lilha, però naħseb illi sinjura kif tkellmet anki issa li għadha tagħmel euforija u tigglorifika dak iż-żmien, però ma naħsibx li tista' tagħmel hekk. Proprju l-żmien tal-lum. Llum il-ġurnata jiena naħseb. Sfortunatament, għax oppożizzjoni. Meta rajna da t-tibdiliet li saru fil-Partit Laburista. Ġifieri t-tibdiliet li nbidel il-lider, nbidlu ħafna ħafna affarijiet f'qasir żmien u l-partit baqa' kompatt. Minna ħal-oħra kellek Partit Nazzjonista, 25 sena fil-gvern. X'in spiċċ sapruħu fl-oppożizzjoni da? Ma setax jieħuruh. Inti fl-oppożizzjoni għandek obbligaw responsabilità enormi wkoll. Għax inti qiegħed il-watchdog tal-gvern, ġifiri, importanti li tkun kompatt, importanti tibqa' għaddej. Il-Partit Nazzjonista, unfortunately, għat, kif ta' battajt, kien hemm ċertu issues ġo fih li dejjem jiġġildu bejnietom. Għandek ċertu legacies li ġejjin mill-antik li baqgħu unfortunately jirrenjaw huma u jiddettaw huma xi ġri fil-partit. U dak il-ħażin, għax inti partit politiku bħal kwalunkwe oġġett ieħor, klabb tal-futbol, anything, irid jiġġedded. Jekk ma jiġġeddiċ, teħel. Ċertu anki l-motto fil-fatt ridu jibdluh sa ftit ilu. Illum reliġju e patrija laqqas għadu. Taf kif laqas huma ma jifhmux x'qed jgħidu għax illum l-affarijiet inbidlu. Il-Partit Laburista ġeddet u kif iġġeddet. Ġifieri Joseph Muscat dak li ġab bidla sħiħa fil-Partit Laburista. Nazzjonisti weħlu. U meta teħel inti, kif qatt tajjeb inti. Ikollok objective kienet tal-Unjoni Ewropea, tajjeb jew ħażin irnexxielhom, però wara dik imbagħad isom ma ġeddiċ, baqa' mweħħel fiha, ġifieri għadhom jifirħu sal-lum li tħanna fl-Unjoni Ewropea, però il-pajjiż ma stax jibqa' jifraħ bl-Unjoni Ewropea meta għandek issues kbar li ħajbqgħu għaddejjin. Ġifieri inti trid tiġġedded mal-issues li jkollok madwarek u ma kollox. Ovvjament, ħana għal taniex telefonata oħra. Hello? Hello, jiena, please. Yes, inti għadha live. Nsellim lek. Jiena l-ewwel net. Nsellem li l-eku l-istunio li jatmijak. Il-Konrad Borċman xie, sen kuk zira. Il-Konrad Borċman xie. Grazie. Jina li nishtiq najtu li daqs Joseph Muscat la kinaw. Law u la għat tikunaw fuq id-dinja. Joseph li l-Malta tellaħħa minn 10 pidi ilma taħklat u għallija molla smewit. Bil-raġun kullħat jitkellem għax meta jkun il-partit tijaw. Jina
għalija Joseph, aħna konnet nerqu, jiena r-raġel u sitt tfal, u Joseph li jiena tellana seba solari oli. Dak li għamel Joseph, meta Joseph ħa il-vem fideħ fit 2013, kellu l-mur jikfiqu d-Unjoni Ewropea biex jara jekk ħajaddunnix il-budget. Dak li għamel Joseph, x'għamel Joseph, il-child care, il-carers meta tkun persuna disabilità tal-raġel jew lill-mara, l-work benefit, x'għamel Joseph. Għas tista timmaġina il-permli li kienu nejta li jgħinġi li kont nissalla pun id-dejjen ħammunni xi drops, ħabbajnejja x'għamel Joseph. L-ebda mediċina qatt ma kienet autostokk u għadha sal-lum. X'għamel Joseph? Joseph kieku nista jien kieku ħaġa tista' tkun niġbor il-flus mingħand il-laburisti u nagħmilu monument fl-aqwa pjazza li hija ġew Malta. Dik li nagħmilu l-Joseph għax Joseph kien għadu u jikbar il-kbir ta' Malta u jiġi minn jiġu Robert inħobbu ta' taħsbu nix li Robert ma ħobbux. Pero jak tgħid li għażel, ngħidlek il-Joseph nażel għax Joseph kien is-salvazzjoni ta' ħajjitna. U nibqa' ngħidlu nitlob għalih sakemm il-bambini tieni issaħħa lilu il-Michelle u l-dawk iż-żewġ anġli għandu għax jien fuq personali ħanajt taħt il-Partit Nazzjonalista nittallab kont. Taħ Joseph għamilni Sinjura Żgħira. Grazzi u nixtieq qed tismani Joseph. Nibqa ħobbok jiena u l-familja tiegħi sakemm Alla joħodna. Grazzi u thank you. Nirringrazzjak tal-kontribut tiegħek, Sinjura, grazzi. Fil-fatt spunt li rrid nieħu minn din it-telefonata prattikament in-nies kemm japprezzaw u l-affarijiet iż-żgħar. Jiġifieri Sinjura ma semmitx li repeċi tender, kella l-eluf u l-miljoni, imma semmiet il-child care, ġifiri forsi grazzi għal-child care akkustat pa' goħra, u b'dak il-mod il-familja fjorixxiet. Dik hija xi ħaġa li ninnota ħafna, anke meta jkun hemm kritika fejn ngħidu ma n-nies mhumiex jinqdew, jew in-nies. Imma n-nis fil-verita xie ridu. N-nis ridu l-affarijiet iż-żgħar. U jiena propju dan huwa messaġġ lejn il-politiċi, jiena taf jiena appassjonat għall-politika, għamilt żmien taf kont kont inservi lin-nies prattikament, sempliċement bozza inti għad fiha llum, in-nies vera tagħmilhom kuntenti. Jiena dejjem ngħid in-nukli tagħmel l-isbaħ pjazza jekk il-bankina ta' quddiemu kif jinżel mit-tarġa tal-bib tiegħu, isir bankina mkisra. Tista tkun ma mintlu xejn. Tista mhux tagħmel l-isbaħ pjazzetz għax in-nies japprezzaw dik in-naqra li tkun tajthom u fil-verità dik in-naqra tkun għamlet differenza fil-ħajja tagħhom. Ekku. Ġifieri kif qed tgħid inti, għall-nies ikun affarijiet kbar. Ġeneralment. Għalina forsi naraw affarijiet żgħar, però għan-nies kull problema li jkollhom taf kif jarawha kbira. Ġifieri kulħadd tiegħu jara kif jgħid il-Malti. Ma kif qalet tajjeb is-Sinjura jiena naf li Joseph Muscat għamel ħafna ġit, ġifiri. Jiena nista' nitkellem fuq ukoll. Jiena huwa vviċinani biex nikkontesta, ġifiri qatba kelli ġieli ħsibta ħankun onest, però qatba kelli dik xi ħaġa timbuttani tajt. Kienu ġifieri l-batalija u ridni nikkontesta bil-fors issa tajt, ġifieri lil min ikkun tagħti qallu konvinċih jikkontesta. Frajta jien qed ma tantx isu għandi għażla. Infakka t-spettaturi 2-166-8888 għanna telefonata oħra. Hello. Hello. Yes, hello. Hello, Patrick Kalleja jena, mil-Gżira residenti Pembroke. Nixtieq nifraħ lo għennet t-silku tal-Gżira għax jagħmel ħafna ġid lill-poplu tal-Gżira. Għax dak il-ġnien tal-Gżira qabel kont tibża tidħol fiha tkellu nuqqas ta' dawl hekk qed nigdeb jista' jikkonforma lek hu. Veru? Li kellu nuqqas ta' dawl u kont tibża tidħol fih billej, illum il-ġurnata tidħol hemm tgħidha binarja u billej. It-tieni nett nirringrazzjah ħafna għal Manuel Island għax ħadem fuqha ta' Manuel Island. Jagħmel ħafna attivitajiet għat-tfal fl-iskola tal-il-ground tal-iskola, il-Children's Day. Veru jew mhux veru li qed ngħid?
Nittik konfermare. Il-veridat nir-ringrazzja ħafna, pero nistanajgli. L-Josef nir-ringrazzja hu kolla, sandi tifel dawn sindromu otizim jina. Jina Petrik Kalleja forzi tafni. Arafni forzi. Araftek, araftek. Dat tifel għamil sa t-snin ma jmur skola taħt il-nazjonalisti għalix għax ma kelluċ LSA 1-to-1. Tiftela Josef l-għada tawn il-LSA li li. Allura jina l-Labor ma nistax nir-ringrazzja kon batut fil-paga tan il-work benefit mort il-qoddim jina taħt il-Labor ġitraj mux deni. Uħra, jien kif nistan il-vota nazjonalisti meta għal li ju jistħi għajt li ju Malti. Jina gburi li jim Malti. Nistan il-vota nazjonalisti meta nisma daw iċċuċati jien. Ma nistax. Et najdlik. Ġifiri, jina l-Labor nir-ringrazzjax. Miex et najdlik li nazjonalisti mamlu ġġit, ta? Għax taħt fene kadami għamlu ġit, mela għamlu. Propju għaf konnet nitkelmu, senjur, illi kullħat konnet jgħamil it-tajjeb u l-ħazin, un bat u għet jizel. Le, kullħat jgħamil it-tajjeb, imma ħanajd l-ekta. Un bat u għet jgħazel u jizel. ħanajd l-ekta li ta' me 6 snin ma tistax tibatu skola t-tifel. 6 snin ta' ma tistax tibatu skola, ta' tik zbattu in skola. Għax ma kellu xelle, si. Għandek raġun, dawn huma weġġat. Għandu 12 tiegħi. Kif tela l-Labor Joseph Muscat l-ewwel ma għamel tan il-LSA u meta Joseph Muscat qabel ma tela fil-Labor u bat għalina u għalina x'għandu bżonn it-tifel x'nistgħu nagħmlu għat-tifel u bdejt nispjegalu xi jrid isir semgħana. Bat għalina semgħana li lill-mara jiġifieri laqgħana ġoħdan u tista' tgħid. Jiġifieri il-ġid tittarah ukollu. Ekku. Nirringrazzjak. Robert, tabela jagħmel darġiet ukoll, imma jagħmel tax għadu jtina l-work benefit għadu jtih. Ġifieri. Ovvjament Robert tabela jrid jgħaddi wkoll minn dan l-eżerċizzju li jrid ikun ilu snin. Veru qed nibża nibatu tiegħi għax u x'inhu dawn sindrom u autism jisu. Tittoqgħod nar iktar attent mhux hemm? Nibatu u sa naraw x'jiġri. Fidej il-bambin. Għallikom u thank you. Grazie ħafna, Sinju. Grazie tal-kontribuċejt. Għallikom ċaħġa li l-sidni dejjem. Il-sindku tal-gżira. Għallikom grazie. Għallikom jessa rezidenti ta' Pembroke. Imma insomma. Tajjeb. Ok? Grazie, grazie Sinju. Li tajjeb. 2166888 forsi. Neħdu forsi l-aħħar telefonata jew tnejn m'għandniex ħafna ħin qed norsu lej l-aħħar tal-programm, però din il-telefonata nerġa' norbota mat-telefonata l-oħra. Jsemmu liċ kien ħaġa imma tkun litteralment id-dinja tagħhom. U daw nagħmel dibiss u nħalli f'idejk, dawn huma l-weġġat sadi fiha tkellem is-sinjur, tkellem mod pubbliku, qed nitkellem fuq persuna Down syndrome. X'Labor u x'nazzjonalisti hemm. Dawn huma nies, dawn huma umani u din hija l-politika u dan li nixtieq huwa sal-lum jekk meħroġ xejn f'da programm ngħid illum l-inqas il-ġid joħroġ li aħna l-kol Maltin, aħna l-kol gburin Maltin, u allura naħseb illi il-politika għandha tkun indirizzata lejn l-individwu mhux lejn l-individwu l-aħmar u lejn l-individwu l-blu. Tajtlek diskors. Fil-fatt u jitkellem is-sinjur ġilni xi ħaġa frasi. Is-sodisfazzjon kbir, pereżempju kont il-ġnien mhilux ħafna ġifier xi xarilu. U kien hemm sinjur qalli kif tispiċċa qalli ħankellmek waħda. Qalli inti biddilt li ħajti u ma tafx. Għatlu kif. Qalli xin illum għandi skop f'ħajti għalli impensjonat. Qalli li kull filgħodu fil-ħamsa ta' filgħodu jmur Manuel Island u jagħmel dak is-satejt li ta' sakemm titla' x-xemx sew jistat. Qalli m'għandekx idea ġifieri, qalli inti rnexxielek u dak xi ħaġa żgħira, qalli ħaġa żgħira jiena rari naħseb qatt ma mmur nistat, però għal da' s-senjur hija xi ħaġa kbira. U dak hu s-sodisfazzjon li tieħu ta' xi ħadd jiġi jgħidlek diskors bħal dak. Mhux hekk. U vera apprezzajt li ġi jkellimni nas-senjur. Għandna telespettatur ieħor, hello, xat. Hello? Hello? Yes, lejla tajba. Lejla tajba. Yes. Ħanalek żewġ punti nixtieq nġibed da' xejn. Mela le. L-ewwel ħaġa nixtieq naqbel perfettament mas-sindku rigward dik il-petrol station. Għalkemm jiena m'nix li nħawi qed insegwi il-programm b'interess. Jiena m'hiex minn dak li nħawi. Però żgur illi ma naqbilx minn dik l-iskex li ġibtu minn dik il-mappa, żgur li ma naqbilx minn dik il-petrol station tmur minn dak il-post tiġi rilokata ġo ġnien, jiġifieri
blaktar mod, blaktar mod. Zgur li ma naqbilx, zgur. Ġifieri, u fil-fatt ġa tħall fuq il-petition u firmajta. Għalkemm jien m'inhiex minn dawk li nħawi. Ġifieri ma naqbilx. Issa fuq mod, fuq xi ħaġa oħra, fuq oġġett politiku. Verament il-Lejber għamel ċertu ġid. Però verament ukoll il-Lejber wieħed xi affarijiet u ma żammx il-wedeq tiegħu. Ġifieri jiena personali, fuq personali, jiena imweġġa ħafna mill-Lejber il-għala. Għax aħna familjari laburisti lili personali weġġawni ħafna in-nazzjonalisti, il-Lejber ġara warajja u qalli malli aħna nkunu fil-gvern, inti se tkun l-ewwel wieħed li aħna naħdmu miegħek. U lili jiddispjaċini ngħid illi taħt amministrazzjoni laburista ġejt minsi u minsi totalment għadni sa din il-ġimgħa stess, sa din il-ġimgħa stess, nikkuntattja lill-Lejber u l-Lejber baqa' sal-lum, ġifier dana tul is-snin, sal-lum għadu jtini bis-sieq. U dan mhux sewwa, ġifieri issa jiena qed ngħid illi taħt Joseph Muscat u taħt il-Lejber kien awġid u mela ma kien awġid, però vera wkoll illi ħafna nies ġew traskurati l-ewwel wieħed jiena u ma nsemmewx il-wedit tagħhom li għamluli biex forsi jiena kontrolli il-problema li kellek. Jiena batejt, weġġajt, kisruni, farkuni, kelli nitlaq mix-xogħol, kaċċewni. Ma raw żewġ tfal, batejt ħafna. Sallum il-Lejber għadu naqqas biss. Jiena ma rix flus ta' kull ma rid jien raġun. Ma ġifieri ma jiena xtaqt illi tuni raġun. Ir-raġun baqa' ma wasalx, sallum. Traskurawni totalment. U dan qed niġbed l-attenzjoni lill-Lejber biex daw l-affarijiet, daw l-oxxenitajiet ma jsirux, anzi, min weġġa' bħali javviċinawni. U għeddu nerri aħna, at least, kellna raġun. Mhux niġum keċċin minn fuq ix-xogħol, jien kont naħdem mal-gvern. Mal-gvern kont naħdem, keċċewni. Keċċewni taħt in-nazzjonalisti, bagħad keċċewni. Bla ħnina ta' xejn, ma raw żewġ titfal, tafawni l-barra. U tafawni l-barra biċ-ċerti frati. Għad għandi l-affarijiet ta' 25 sena ilu. Kollox bil-miktub. Orejtum dal-affarijiet dokumenti lil min kien inkarigat u xorta ġejt traskurat. Għaru kaza. U ġieli mort fuq bordijiet u koll tan ġustizja, sinju? Skużi? Ġieli mort fuq dert fuq bord tan ġustizja? Iva. Pero l-bord inkompliċi. Et merda responsabilità. Ġiviri dak l-eżerċizzju sar, għanajde. Zgur, sar. U, tkellimt ma ministri inkarigati. U, ħattilhom id-documentations kollha għax jiena żammejt kollu ddokumentat. L-ewwel qalu li ntilfu, id-dokumenti ntilfu, rġajt ħadthom jiena by hand, u din id-darba għaddewni bord, għaddejt taħt bord tal-armata, u min kien inkarigat, oġbu illi jaqtaħa kontrija. Oġbu wkoll jaqtaħa kontrija. Nirringrazzjak, Senjur. Grazzi ħafna. Ejwa x'wasalna wkoll biex naqgħu program. Nirringrazzjak, grazzi. Fil-fatt spunt ovvjament iktar kien kumment forsi personali f'da sens, ċertu dettalji xi bqija kienet parteċipazzjoni tajba ħafna fil-fema tiegħi. Però huwa punt ieħor illi meta tmur man-nies il-politiku li wieħed il-politiku li ma jżhomx kemmtu. Hija xi ħaġa li n-nies naħseb din qed turthom, in-nies iktar qed isiru open-minded, in-nies m'għadhomx jappartjenu naħseb parti ta' x'miller għax hom hekk u missier hekk, għax at the end of the day in-nies iridu li jekk inti lili wetni xi ħaġa, inti trid tiddeliver jew ittieli. Ekku. Naħseb tara di inti meta. Jiddispjaċini ħafna s-senjur, jiġifieri nista' jiddispjaċini, għax ovvjament nista' nifhem il-weġa' li għaddej minnha u jekk nista' ngħinu jien jista' jagħmel kuntatt miegħi jiġifieri. Sfortunatament, xi kultant tiġri li wkoll ġili jsibu barres m'għandi bżonn dik il-biċċa xogħol.
Unti tkollok ċampillek il-telefon wara, tkun insejt x'qallek, taf kif ġifirina nappella l-dawk li forsi għamlu kuntat miegħi u forsi ma weġibthomx jew dan jerġgħu għax xi kultant in-nies irdu jifhmu. Li ħana ma jkollhom ġili ġili ċapilek xagħat jgħidlek pereżempju jiena Ġanni, Ġanni hemm miljun Ġanni li ċempilli taf xi tnajt ma n-nies ma jkunux. Però naħseb il-punt tas-sinjur kien li xi ħadd wegħdu xi ħaġa li di xi ħaġa ma mililux, jiġifieri bniedem jinsa naħseb bniedem jiġi jfaħek. U sa kultant ġili tkun hekk. Imma li twiet u ma jiġifieri kienet ngħidlek isma' triqtana għandna dlam u nixtieq tagħmilli bozza inti tgħidli iva se ssir, dik wieda saret. Issa il-bozza saret le, mela lila mint li weda u ksirta. Eżatt, hemmhekk dejjem qatt attenti. Li ma wiegħdx xi ħaġa li ovvjament nistax niddeliverja għax naf ma rridx li jagħmlu għalili, jien mhux ħanagħmel għal ħadd ieħor, jiġifieri din hija xi ħaġa ovvja u dejjem kienet tiġi nifmoħħ meta x'għad tisaqsini xi ħaġa jien naf kollu problema ta' housing pereżempju. Jiena m'inhiex hawn wiegħdek, ħalli dak li jkun. Mhux timlilu rasu. Għax hemm diżappunt kbir, nista' nimmaġina jiex diżappunt kbir. Wkoll li jkun żmien ħafna drabi tal-elezzjoni u ħanislet punt ieħor li jkollna ċans nitkellmu għandha. F'daqqa waħda l-politiċi jibdew joħorġu, ma nafx isom, skużi l-kelma ġimmot metaforiku, isom il-wirdin. Tibda tgħid ma daw fejn kienu. Għax f'daqqa waħda l-bib jibda jċempel, jibda jħabbat, taf kif. Jien niftakar niġifieri li kull sena kont trid tindur il-figura kollha bil-fors. Kull sena, mhux għax ġiegħ l-elezzjoni jew mhux. Fil-fatt kont insiba tajba, kont insiba tajba illi meta tiġi l-elezzjoni fil-fatt kont indur sempliċement jgħidu lin-nies inti mhux ġa ġejt tipo. U kont nagħmilha nerġa' kollax, meta metu l-sen inti għandek iċ-ċans, id-nies iridu l-ħin tagħhom. Ġifieri li tmur għandhom għamilt xahar minuti għamilt kwarta, nofsija jekk hemm bżonn, meta inti ġej l-elezzjoni ġiex minuti, allura mbagħad hemmhekk jiġu l-wegħdi x'għandek bżonn ġob mela votali u intik. U nispiċċaw isnet nbijaw il-passizzi minn flokqed nagħmlu l-politika. Kif ngħid il-politika li jiena tant inħobb, ovvjament għax inħobb in-nies, u naħseb li l-politika għandha tkun indirizzata litteralment lin-nies min-nies l-ewwel għax il-politiċi huma nies jaħan nirrikonoxxu għaliex anke jiena dal-Facebook dal-attakki personali dequni mela għandha tiġi min-nies li huma l-politiċi għan-nies li huma l-popoli. Ħantik l-aħħar minuta biex pratikament nikkonkludu nirrepjaw dan il-programm. Tista' tara fil-programm kollu hemm minuta. Sinjur ħadd pjaċir għax aħna li xi kienet qiegħed għall-petrol station li ktar ħaġa tinkwetani bħalissa. U ħadd pjaċir nisma' das-sinjur li b'saħħa ġifieri qed jopponi u naħseb. U rikonoxxa ta' Manuel Island ukoll. Eżattament. Ġifieri hija importanti u li maġ l-ewwel li fl-istess triq tajjeb testa ferra ta' street għandek tliet pompi tal-petrol. Ġifieri ħajkolna sitwazzjoni bħalissa bej pompa u din li hemm bħalissa ta' Manuel Island biex niftehmu hemm 364 meters. Dieħa tersaq 100 metru. Oħra tajn. Le, pompa attuali. Edha l-bot mill-pompa li hemm oħra bħalissa 364 meters, 364 metru. Jekk dieħa timxi 100 metru kif qed jgħidu fil-ġnien, dieħa tiġi 264, ġifieri jekk inti tgħod mill-ewwel pompa sal-aħħar pompa ġu tista' ferra ta' street, 540 metru. Jiġifieri tidher fuq l-istampa wkoll. Jiġifieri, jekk inti tara 540 meters, tmur kompletament kontra il-policy ġdida li jagħmel il-gvern. Il-gvern qed jgħid bej pompa oħra ma jistax ikun hemm inqas minn 500 metru. Allura ninsaqsi għalfej għandna nissagrifikaw biċċa minn ġnien biex nagħmlu pompa enormi. Tajjeb, meta għandna tlieta oħra. Rimedji hemm kemm trida jistgħu jgħidulu sma. Insibulek jew insibulek x'imkien ieħor jew tuk kumpens jekk hemm lok ta' kumpens. Imma f'ġieħ kemm hemm m'għandniex għalfejn nagħmlu dal-iżball enormi li ħajbatu dawk kollha li ħajġu warajna, għax da tbatija se jkun hemm. Petrol station ġo ġnien għandek ħafna riski. Spillage ġol ħamri joqtlu nna siġar li aħna qadna attenti x'ħan iżiraw hemmhekk li ħajkunu siġar indiġeni u nissafeguardjaw dak li hemm ħajn irid inqataw is-siġar biex issir il-pompa. Dalgħodu kombinazzjoni kont qiegħed hemm biex nara sa fejn ħajasal. Ġifieri hemm tliet siġar mill-inqas maturi u Maltin iridu jingħataw, ma jistax jħobbu ġi siġra ħdej pompa. Jiena Konrad fil-verità nirringrazzjak l wieħed tal-li ġejt. Nawguralek tal-ħidma li qed tagħmel li naf perswas li nista' gżieri jirrikonoxxu dik il-ħidma u jekk jiena jalla nerġa' nistieden nerġa' niltaqgħu nawguralek ukoll għall-elezzjoni ġenerali li qed tikkontesta wkoll fuq il-9 u l-10 distrett.
Ikolli ngħid illi da programm wasalna fl-aħħar għaddiet is-siegħa bdejna dan il-vjaġġ ninsab kuntent għax naħseb illi dawn it-temi ddiskutejniehom ħadd biex niddiskuti magħhom fl-istess ħin miegħek ukoll Konrad. Jiena fil-verità nixtieq illi tingħaqdu miegħi bħallum ġimgħa fl-istess ħin minn 8 u nofs għad-9 u nofs għandna din is-siegħa praticament dan huwa l-forma ġdid ta' 30 minuta plus u allura appuntament magħhom għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin.